L-ewwel nett nilqakom f'dik li għalija hija waħda mill-isbaħ bliet f'pajjiżna, San Ġiljan. L-imħabba li Karguder kellu għal-lokalità ta' San Ġiljan kienet waħda indeskrivibbli. Karguder twieled fil-15 ta' Mejju tal-1979 fejn għex u trabba f'San Ġiljan. Bid-dedikazzjoni li kellu lejn il-lokalità tant kibret ma' snin li għażel li jservi lin-nies permezz tal-Kunsill Lokali. Fil-fatt, Karguder mexxa l-Kunsill ta' San Ġiljan bħala sindku wara li kiseb l-akbar ammont ta' voti f'din il-lokalità. F'dik is-sena, fl-2015, Karguder kien il-kandidat l-aktar favorit meta kiseb 1040 vot fl-ewwel għad. Ix-xogħol tiegħu ma rridx jieqaf ma' lokalità waħda biss tant li Karguder għażel li jservi anke fil-Parlament Malti. Tim ta' nies differenti, tim ta' nies bidejat differenti, twemmin differenti, imma esperjenzi differenti. Imma li fl-aħħar mill-aħħar għandna għan wieħed. Lan li naraw il-dal pajjiż tagħna ikompli jimxi l-qudiem. Bħala membru parlamentari f'isem il-Partit Nazzjonalista huwa serva fi 3 leġislaturi bejn l-2010 u l-2013 meta ħa post Michael Frendo li kien inħatar Speaker. Dak iż-żmien ta' 30 sena kien l-iżgħar membru parlamentari fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Imbagħad fl-2016 kien ġie kooptit fil-Parlament wara r-riżenja ta' Albert Fenech biex serva għall-aħħar sena tal-leġislatura biex wara ġie elett bħala membru parlamentari u serva bejn l-2017 u l-2022 fejn kien Shadow Minister għall-Kultura, iż-Żgħażagħ u l-Kunsilli Lokali. Jiena meta ddeċidejt li noħroġ għall-politika, tħalt ta' raġunijiet ċari ħafna f'moħħi. Tħalt sabiex nara pajjiż fejn jitkattar il-ġid u mbagħad fejn dan il-ġid ikun jista' jieħu sehem minnu kulħadd. L-istudji tiegħu bdew fl-iskola ta' Stella Maris f'Albazzan biex fiż-żożija tiegħu kompla fil-kulleġġ ta' San Luigi. Fis-snin ta' wara beda l-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta fejn fl-2001 gradwa bl-onuri fil-B-Commerce. Hawnhekk hu ma kienx biss student iżda saħansitra okkupa diversi rwoli fil-kamp studentesk fosthom fil-Kunsill Studenti Universitarji il-KSU fejn serva fl-irwol ta' kaxxier u anke President. Huwa serva wkoll bħala membru fil-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ għal xi żmien biex imbagħad kompla bl-istudji tiegħu fl-Università ta' Heriot-Watt fejn wara 5 snin ta' studji fl-2018 gradwa fi studji dwar in-negozju. Kemm jien kburi li nifforma parti minn dan it-tim. Mill-2013 il-qudiem Karguder serva lil Net Media fir-rwoli diversi fosthom fid-Dipartiment tar-Riklamar. Bl-aħħar karga tkun dik ta' Chief Operations Officer. Tallimt ħafna u l-lejaltà tagħhom hija xi ħaġa inkredibbli. Jiġifieri jiena f'10 snin ovvjament tgħaddi minn ħafna, minn tajjeb, minn ħażin, minn stess ta' meħmerijiet li deċiżjoni tiżina u ħaġa wara. Imma l-fatt li naħdmu bħala tim u fl-aħħar mill-aħħar lan tagħna huwa li jidher ir-riżultat hija xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar iżommni b'din il-kumpanija. Fil-ħin liberu tiegħu Kar kellu mħabba kbira lejn l-isport b'mod partikolari l-ġiri tant li mhux l-ewwel darba laħa sehem f'kompetizzjonijiet varji.